L-istorja li jmiss hija storja vera li ktibt jiena wkoll u li għandha x'taqsam ma' vjaġġ li kont għamilt jiena u l-mara meta konna sifirna lejn is-Sirja. L-istorja jisimha Fi triqitna lejn Damasku. L-Ermolta ħarġet offerta. Rotta ġdida għal Damasku għal 80 euro, jew kif jgħidu l-Maltin edukati tal-lum 80 euros. Lanqas sasqallija ma tmuru tiġi daqshekk irħis. Għarraft lil marti u qtajnija li mmorru. Fejn se ssib offerta li tmur satar fil-kontinent Asjatiku b'daqshekk ftit. Wasal il-jum ta' tluq. L-ajruport tagħna kważi vojt. Kien hemm biss skedati dak il-ħin żewġ titjiriet tagħna u waħda n-Norveġja. Waqt il-queue għaċ-check-in ma stajtx ma ninnotax il-kuntrast bejn il-passiġġieri Norveġiżi nofshom imlibsin u kull fejn kien mikxuf kien aħmar ta' dama wara tant tlejjiq tax-xemx u r-ringiela li konna fiha aħna fejn in-nisa kienu mottijin uħud minn rashom sa saqajhom. Żewġ kulturi u mentalitajiet f'baħar jaqsam bejniethom. Iżda l-istess ħana tas-sajf u mdus Malti għal kulħadd. Il-bagalji għaddew. Tlajna fuq u għadna bil-qiegħda nistennew is-sija tagħna. Qudiemna kien hemm familja x'aktar Sirjana. Raġel, mara u 3 tfal kollha taħt l-10 snin li kienu qed jistennew bħalna. L-imġiba ta' tfal kienet mill-aktar eżemplari. La qrid, la tinwieħ, la fsiet, la għajjat mit-tfal, la teddit u offerti ta' pakketti jew ħlewwiet mill-ġenituri biex joqogħdulhom kwieti. Kienet tidher li kien hemm għaqda u ħbiberija fost il-membri ta' din il-familja. It-tfal min-naħa tagħhom kienu jafu jġibu ruhom quddiem in-nies. Sejħulna u tlajna bla dewmien fuq l-ajruplan. Sibna postna u tlaqna. Fuq l-ajruplan bidritna kien hemm koppja żagħżugħa. Il-mara kienet libsa in-nikab. Din hija libsa li tagħti lill-mara minn rasa sa saqajja u tħalli biss ftit spazju għall għajnejn biex tara. Kienet libsa nikab kannella sabiħ u fida kellha wkoll ingwanti pariċ biex lanqas is-swaba ma jidhru. Wasal ħin l-ikel u bejn ruħiet issa din kif il-niel kienet se tiekol b'dak il-velu quddiem wiċċha. Il-velu kien qisu imdendel minn ma' widnejha u jibqa' nieżel sewwa sa ftit aktar minn taħt gedduma. L-ikel tagħna wasal qabel tagħhom u għalhekk ħtaftu ħalli ma mhux nitlef xi naqra mill-ispettaklu b'xejn li kont biħsibni nara. Kont leflift il-ftit ikel b'fradda ta' salib u għamilta bir-ruħi li kont se nistrieħ. Iżda minn taħt il-għajn kont lest biex nosserva kollox. Waslilhom l-ikel u r-raġel beda l-ewwel u kiel kollox. Il-lallu mela ma kienet se tiekol. Jien bdejt nitqatta minn ġewwa għax l-ispettaklu li ħsibt li se nara kien se jmut fuq ommu. Iżda ftit wara beda x-xogħol. Il-mara baqgħet bil-maktur quddiem wiċċha u bdiet toli kemm il-velu minn taħt gedduma u ddaħħal l-ikel ġo ħalqa. Ftit wara, meta minn għalija li kulħadd kien rieqed, inkluż ir-raġel tagħha, qalet il-maktur minn naħa waħda biex tkun tista' tiekol aħjar bla xkiel. Mura jgħidilha li kien hemm żewġ isqra iħarsu minn taħt il-għajn kollhom kurzità u staġib. Meta nkixef il-wiċċ u tneħħew ukoll l-ingwanti, der wiċċ żagħżugħ u mill-isbaħ. Kollu rtukkjat. Xoftejha kienu ħomor, għajnejha u ħuġbejn impittra perfetti u dwiefer ħomor pariċ. L-ajruplan il-Landja. Konna Damasku, l-iktar belt li ilhom joqogħdu fiha n-nies fid-dinja. Il-belt li fiha missierna San Pawl kien derlu Kristu u qallu biex jieqaf għal kollox jibbulja l-insara u jibda jara d-dawl li jemmen fih.
Wara rikba qasira f'coach għalna fl-ajruport. Kulħadd jitkellem bl-Arbi. Kulħadd bil-qiegħda kokka b'tali mod li jżommu l-bilanċ. Il-warrani kien imniżżel sa kważi sal-art u idejhom fuq irkubtejhom. Kien jidhru li qegħdin komdi. L-uċuħ tan-nies ma tpinġihomx, imbasktin waħda sew, kollhom tikmix sabiħ. Xhieda qawwija li x-xemx jilaquha, iridu ma jridux, għal ħajjithom kollha. Ħafna minnhom fuq il-50 u anki aktar. Kull wieħed kellu qisu speċi ta' kuruna tar-rużarju f'idu u kollha kienu jidhru li qed jitkellmu ma' Alla li ħalaqhom. Kollha kienu qed jistennew bis-sabar biex meta jsejħulhom jaqbdu s-sorra u jitilqu. Kull fejn tħares ġbijat differenti tal-President żagħżugħ Bashar al-Assad isellem u jitbissem lil kull min ħares lejh. Ebda tiċpis u tfiħ taż-żeba fuq ebda wieħed minnhom u hemm tintemm l-istorja tagħna.